Grazie ħafna, Signora President. Parti mir-responsabbiltajiet tal-uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru hija r-riforma parlamentari. U hawn irid nieħu spunt minn dak illi qal Dolodu u attribwixxa lili affarijiet illi ma kienu l-ebda intenzjoni tiegħi li nagħmilhom id-Deputat tal-Oppożizzjoni l-Onorevoli Claudio Grech. Fejn ikkwota minn dak illi qed jien, ikkwota fejn jaqbillu bħalma għamel dikjarazzjonijiet kif jaqbillu, meta bl-analoġija li rid jagħmel qabbel li n-nies ta' kulur differenti minn tagħna ma' xadini. Jiena ħadt konjizzjoni illi l-Onorevoli Claudio Grech għamel apologija ara di ma' għaliex fit-talba li għamel, ma' għalx illi jiena ħadt konjizzjoni tal-apologija li għamel u qed li mhux biżejjed. Għax analogija kemm hija analogija li tqabbel in-nies ma' xadini hija ħażina minnha nifisha anke jekk ma rridx tfisser illi in-nies huma xadini, imma li tqabbel li tuża in-nies ma' xadini għax ikollhom ġilda skura għalija hija ħażina. U attribwixxa lili affarijiet kif diġà għedt li jiena qatt ma kienet l-intenzjoni tiegħi illi nattribwixxi jew li nimmanipula xi affarijiet għaliex jiena qatt fuq rapport ta' ġurnal li poġġejtu fuq il-mejda tal-kamra, ikkwotajt minn dak il-ġurnal u kwotajt ukoll silta oħra u din irridu narawha wkoll illi dak id-diskors qalu issa qal li qalu out of context, ok, qalu out of context, imma qalu f'sensiela ta' dikjarazzjonijiet li l-kellima tal-Oppożizzjoni mill-kap tal-Oppożizzjoni l-isfel qegħdin jagħmlu kontra il-barranin illi jiġu jaħdmu u jgħixu f'Malta. U ma kwotax ukoll illi jiena ikkwotajt lil Malta Today tir-rapport aħjajt illi n-nies ġol ħamrun u mbeżza mill-barranin illi hemm fit-toroq tal-ħamrun. Jiena mhux se noqgħod nitlob ruling tal-affarijiet illi qal talli ikkwotani ħażin talli prova jattribwixxi lili affarijiet illi qatt ma kienu l-intenzjoni illi nagħmel, però anka s-sedja stess Dolodu ikkonfondiet. Għadlu x'qed titlob ksur ta' privileġġ jew ruling ksur ta' privileġġ qatt ma seta' jitlob għax din ma kienitx illum l-ewwel seduta, mis-seduta tal-ġimgħa għamilna xi erba' seduti. Illum ġi. U ma seta' jitlob qatt ksur ta' privileġġ. U tal-ab ruling fuq ix? Fuq li jiena jew xi membru xi kamra tad-deputati ma nistux nesprimu opinjoni politika fuq dikjarazzjonijiet politiċi li jagħmlu naħa tal-Oppożizzjoni, għax jinxamil, Sinjura President, jien għamilt rassenja tal-fatti fuq persuna politika illi jagħmel kumment politiku moqżis kemm moqżis, analoġija kemm hija analoġija, però li tqabbel in-nies ma' xadini għalli jaqas f'analoġija mija aċċettabbli. Inkellek ma nistux nitkellmu fuq id-dikjarazzjonijiet illi jsiru mill-politiċi, mela allura x'niġu nagħmlu f'dan il-Parlament? X'niġu nagħmlu hawn? Biex noqogħdu neħdu bidej xulxin? U noqogħdu ngħidu kemm naqblu ma' xulxin? Issa ħalli għalli tagħna l-oħor ma jaqblu f'xejn ma ngħidha f'xejn jismagħhom fid-dik sorsa tal-budget. Jekk fl-ambjent, lek fi ambjent qed nagħmlu diżastru, jekk fl-ekonomija mhix tajba, jekk il-finanzi mhux fis-sot, f'xejn! F'xej, waħdiet, dawk li jkunu qegħdin dawk li juru qbil ikun tkun fula f'qara. U għalhekk hija meħtieġa r-riforma parlamentari li qed jmexxi id-Deputat Prim Ministru.
partikolari fejn jidħol, fejn jidħlu il-privileġġi illi għandna aħna bħala deputati. L-immunità parlamentari kemm kienet abbużata f'dan il-parlament. Jiena favur illi hawnhekk id-deputat ikoll igawdi minn xi tip ta' privileġġ biex kun jista' jitkellem bil-libertà kollha. Imma irridu nsibu bilanċ ħalli ma jkunx hawn deputati illi jabbużaw mill-immunità u mill-privileġġ parlamentari. Kellna każi fil-passat, kellna każi fis-snin 80 ta' nies li semmew fil-Parlament u li suppost kienu responsabbli għal reati. Kellna każi aktar reċenti ta' nies li abbużaw bil-privileġġ parlamentari u dan m'għandux ikun. Deputat għandu dritt jesprimi l-opinjoni tiegħu, imma m'għandu qatt jabbuża mill-immunità parlamentari. U hawnhekk iġibni għal punt ieħor dwar ix-xogħol illi nagħmlu aħna bħala politiċi. Naħseb aħna ftit jew wieħed mill-ftit pajjiżi fejn il-politiċi tagħna huma politiċi part-time. Jagħmlu xogħol ta' full-time imma meqjusa part-time. U rridu nħarsu lejn dan. Inna nitkellmu u inna ngħidu jekk il-politiku għandux ikun full-time jew għandux ikun part-time jew għandux jiena tal-għażla. U din hija waħda l-affarijiet li bla dubju meta ħankunu qed nitkellmu fuq ir-riforma parlamentari se nkunu qegħdin inħarsu liha. L-istess il-kwestjoni tan-nisa tar-rappreżentazzjoni femminili f'dan il-parlament. Rridu naraw għaddejja riforma għalkemm mhux ma jidhirlix li qiegħda taħt l-uffiċċju tad-deputat Prim Ministru, però hija waħda mir-riformi li rridu naraw illi għandna nikkunsidraw biex ikollna aktar parteċipazzjoni attiva ta' nisa fil-politika. Imbagħad hemm riforma oħra illi qiegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Riforma li taffetwa il-mod ta' kif ikunu eletti il-membri ta' din il-Kamra. Sissa huma eleġibbli dawk eleġibbli li jivvotaw dawk li huma fir-reġistru elettorali u din hemm qbil u hekk għandu jkun. Però biex tivvota titkun preżenti f'Malta. Waħda kellna proposta fil-manifest elettorali illi tajjeb illi tkun ikkunsidrata wkoll biex naraw hekk wasal xi żmien illi l-Maltin li jgħixu barra minn Malta u li għandhom id-dritt tal-vot jivvutaw fl-ambaxxati ta' li għandna f'pajjiżna barra minn Malta. Dik hija diskussjoni illi qatt trid issir, diskussjoni li ssir bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra u naħseb illi hija flimkien mal-Kummissjoni Elettorali naturalment, naħseb illi hija waħda mir-riformi illi rridu inħarsu lehom il-qudiem ħalli nellon nevitaw ħafna ħes il-tanis li jiġu u jiġu għalli ġurnata jumej u xnafjien u spejjeż oħrajn u żejda u ħesil. Imma hija waħda mir-riformi li rridu nħarsu lehom meta jasal iż-żmien. Jiena wasal biex nagħlaq hawnhekk, ftit kelli ċans nitkellem fuq il-qasam tas-saħħa, però rrid ngħaddi kumment semma il-kellim ta' qabli l-Onorevoli Herman Schiavone il-ħaddiema tal-ġifieri dawk li huma professjonisti u dawk mhumiex. Il-ħaddiema llum qegħdin ferm aħjar milli qatt kienu għaliex fil-qasam tas-saħħa żdu iktar mit-tuter titri li qed jinkwita fuqha il-kap tal-oppożizzjoni diversi setturi. Il għaliex
għanna kien saru agreements ma setturi differenti, per eżempju mal-psikologisti. Hemm agreements oħrajn li għadhom għaddejjin, jidhir li man-nurses u mad-dentisti u xi setturi oħrajn. U kien dan il-gvern illi beda mill-qasam tas-saħħa il-ġlieda kontra il-prekarjat f'pajjiżna. Għalaqli il-ħin xtaqt kelli ngħid ħafna affarijiet oħrajn dwar il-qasam tas-saħħa, però dak illi qal Dolodu Claudio Grech ta' nispunt biex nitkellem dwar ir-riforma parlamentari li hija meħtieġa illi għandha bżonn, però fil-qasam tas-saħħa naħseb illi kumment wieħed nista' ngħid. Illi għandna l-aqwa servizz tas-saħħa illi qatkellna f'dawn l-aħħar 30 sena. Grazzi, Signor President.